L-istudenti fl-iskejjel primarju u sekondari għadhom qed iġorru basktijiet li huma tqal wisq għall-etajiet u l-piż tagħhom. Dan irriżulta minn investigazzjoni li jagħmel il-programm News.MT li xxandar it-tlieta fil-għaxija fuq One. Tul l-istess programm irriżulta wkoll li l-awtoritajiet edukattivi qegħdin jieħdu l-miżuri meħtieġa bilan li din il-problema tittaffa. Uffiċjal tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni Marija McNamara spjegat ma' News.MT kif qiegħda ssir analiżi biex ikun magħruf kemm qed ikun hemm tfal li jbatu minn uġigħ f'darhom. L-Assoċjazzjoni tal-Fiżjoterapisti f'Malta dejjem għamlu eżerċizzju biex jaraw kif jistgħu jgħinu. Fil-fatt anki issa deħlin fl-iskejjel tagħna għal kull kullet se tintażel anki skola fejn minn żewġ klassijiet ħejħdu snapshot ta' l-inċidenza ta' kemm għandna tfal li qed ibatu lower back pain. Fi News.MT il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba tal-familja fakkar kif l-istudenti m'għandhomx jerfgħu iktar minn 10% tal-piż tagħhom. Ġifieri jekk tifel jiżen 30 kilo mhux suppost iġor iktar minn 3 kilos. Ikun hemm il-ħsara fis-sins. F'esperiment li għamel News.MT irriżulta li ħafna mill-istudenti kienu qed jerfgħu iktar minn kemm suppost. F'dawn iċ-ċirkostanzi it-tabib Azzopardi tkellem dwar miżuri li jistgħu jittieħdu mill-istudenti biex itaffu l-problema sakemm ikun hemm soluzzjonijiet iktar permanenti. Però l-aħjar jkunu kollhom żewġ ċinek wisgħin biex iġorru waħda fuq kull naħa u idealment ikollhom waist strap ħalli ftit mill-piż iġorruh fuq il-pelvis ukoll, mela jkun imqassam.